Kommissarju. Kommissarju. Kommissarju, ħankellmek jekk jogħġbok. Ħankellmek ħanħodlok kumment jekk jogħġbok. Mela, illejla kien hemm l-iżvilupp illi Daphne Caruana Galizia qalet illi l-kumpanija E-Grant hija tal-mara tal-Prim Ministru. Tista' tgħidli minn dak il-ħin l-ewwel passat bħala Kummissarju tal-Pulizija. Jiena fuq dal-każ dal-istadju m'għandix kummenti x'nagħmel. Kummenti li hemm ma naħseb tista' tagħmel xi ħaġa le? Ma nista' f'dal-istadju nerġa' nirrepeti m'għandix kummenti x'nagħmel. Għaliex qed tistenna xi ħadd itek xi istruzzjonijiet? Jiena m'għandi ebda kummenti x'nagħmel. Grazzi. Kummenti, Kummissarju, inti l-Kummissarju tal-Pulizija, responsabilità fuqek li tinvestiga? Nerġa' nirrepeti. Inti taf x'inhi responsabilità tiegħek bħala Kummissarju? Nassigurak li naf x'inhi responsabilità. Sa tgħidli x'passi ħatiħu wara dak li ġiet Nassigurak li naf eżatt ir-responsabilità Mela tiegħi. x'inhuma responsabilitajiet? Jiena fil-preżent m'għandix kummenti x'nagħmel fuq il-każ. Dan huwa skandlu kbir. Tifhem li huwa skandlu kbir, nibdew minn hemmhekk. M'għandix kummenti x'nagħmel. Tista' Grazzi. tgħidli x'ħatamel x'passi ħatiħu? Thank you. Kummissarju mhux grazzi, tispjega lili u l-min qed jistaqsi x'passi ħatiħu. Kummissarju, nisa din jistennew li inti tieħu passi. F'dal-istadju m'għandix kummenti x'nagħmel. Nirringrazzjak. F'liema stadju ħadd ikkummenta. Meta ikun iż-żmien opportun, naqt il-kommenti li għandi nagħmel. F'dal-istadju sakemm qed tkellimni inti fil-preżent, m'għandix kummenti x'nagħmel. Imma ġifieri għax qed tistenna l-Prim Ministru jkellmek u forsi. Mu qed nistenna l-ebda istruzzjonijiet ma ntħadd. Ix-xogħol tiegħi naf x'inhu jiena. Għalfejn f'dal-istadju. U m'għandix kummenti x'nagħmel f'dal-istadju. Għalfejn ħadqa tistenna xi stadju. Tibqa' tista' Saqsejna ejwa rajt, mhux nirrespondik qiegħed jiena. Stadju qed tistenna ġifieri. Jiena m'għandi ebda kummenti x'nagħmel f'dal-istadju. Mela liema stadju qed tistenna dik li qed insaqsik. X'qed tistenna li jinbidel Thank you fiċ-ċirkustanzi. very much. Naħseb li rispondejt il-mistoqsijiet tiegħek. X'ċirkustanzi qed tistenna li jinbidlu biex inti tkun f'pożizzjoni ta' kumment jew tgħidilna? Naħseb li tajt ir-responsabilità. Naħseb tajt ir-risposti tiegħi. X'tibdil fiċ-ċirkustanzi? Grazzi, nirringrazzja. Kummissarju, jekk tippermettili. Għax qed tgħidli f'dal-istadju mhux ħadd ikkummenta, però x'tibdil fiċ-ċirkustanzi qed tistenna biex tkun tista' tagħti kumment jew almenu tgħidilna hekk. Grazzi u lejli tajjeb. Imma tikkommetti ruħek li tinvestiga l-kumpanija E-Grant ta' Mart il-Prim Ministru? Ix-xogħol tiegħi naf x'inhu eżatt. Naf x'inhu eżatt. Mela sa tgħidli x'passi ħatiħu? Nerġa' nirrepetilek għall-aħħar darba li f'dal-istadju m'għandix kummenti x'nagħmel. Ir-rapport tal-FIU sar minnu. Nirringrazzjak. Sar minnu, Kummissarju. Ħatibqa' taħrab mir-responsabilità? Mela, għadna kif ħadna l-kummenti tal-Kummissarju tal-Pulizija qiegħed jinsisti li f'dan l-istadju mhux ħajkun qiegħed jikkummenta dwar dak li ġie żvelat. Jiġifieri li l-kumpanija E-Grant fil-fatt skont dak żvelat hija tal-mara tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Aħna qabadna lill-Kummissarju jiekol fi stabbiliment fl-Imġar waqt li għadhom qegħdin joħorġu dettalji u anke waqt li fil-Bank Pilatus f'Taġbix kienu il-bank qed jiġi mbattal minn dokumenti importanti li jistgħu forsi jagħtu ħjiel dwar l-iskandlu tal-Panama u l-kumpanija E-Grant li issa ġie żvelat li hija tal-mara tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Daw kienu l-kummenti tal-Kummissarju, aħna neqgħu ninsistu mal-Kummissarju biex itina risposta mhux biss il-kummenti tiegħu manka x'passi ħajkun qiegħed jieħu fid-dawl ta' dak li ġie żvelat aħbar xokkanti li ħasdet lill-pajjiż.